ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoffif taħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Wow. U dak xi dwejja għandu, isek li malma tiegħi hi, anke intom ta' ma titbismux ftit. Ġibtilkom ktieb, ħanaraw, teħdux Agost. Hawnhekk forsi ma ssibniex. Illum ħanaqraw il-ktieb ta' Amelja. Amelja, it-tifla li dejjem tgerger u li ma tittamel xejn. Amelja kienet tifla gustusa, b'xara twil l-iswed innuklat u għajnejha lewn il-baħar. Kienet tħobb tisfen u tkanta fil-ħin liberu tagħha, iżda kien moħħha biex tgerger fuq kollox. Tgerger meta tkun l-iskola. Uff, kemm m'għandix abtit nikteb fuq il-pitazz illum. Tgerger waqt il-break tal-iskola x'kien tiftaħ il-kaxxa tal-ikel. Il-marelli kemmi ħażina dil-panina, xejn mifriska, għaw xamlit li ommi. Tgerger meta jkollha xogħol tal-iskola. Mhux qed nifhem mama, kemm hu tqil? Uff, xi dwejja mama, kemm m'għandix abtit nagħmlu issa. Kienet ta' sikwit tgħidilha. Omma tgħidx kemm kienet tieħu paċenzja biha. U ta' sikwiet kienet qatta issijat tipprova tfija mill-binta xi somma komplessa tal-matematika. Meta omma tqabbada biex tgħinha tnaddaf jew issajjar ara tgerger. Ma m'għandix aptit, għandi ħafna x'nagħmel, ħullu ma jgħid fil-lezzjoni ta' sfin. Omma Teresa tiddejjaq tisma' tgergir ta' binta kuljum. Mhux talli hekk, talli anke bdiet tkun traskurata. Meta tidħol f'kamrita, kienet issib kollox ta' taħt fuq. Ħwejjeġ fl-art, żraben fuq is-sodda, kartin ferxi ma' kull imkien, xi kaxxa ta' take away li kienet tkun ilha hemm xhur. Darba waħda Amelja, qabel kienet sejra torqod, ħadet tazza te. Ejju tixorbu waqgħet nofsu fl-art. Owejja, issa dak jinxef waħdu sada. U marret torqod inkis. Omma kienet għadet tixxott tal-platti u x'kien marret biex tpoġġihom fuq mill-kxaxen tal-kċina. Bum! Zelqa mal-art. Ħajma, dan x'inhu? Kemm hawn żlieq mal-art? Qalet bejna u bejruha, żgur xogħol Amalja ma mesħitux. Amelja! Jaw xogħolok! Għajtet bis-saħħa omma. Iżda Amelja kienet ilha rieqda. Għax minn daqshekk x'impoġġi rasha fuq l-imħadda. Mill-ewwel kienet murajna biha. It-tifla qatt ma mmaġinat li minħabba fiha omma kienet ħadd tikser sieqa. Skartizza fejn qiegħda? Jien qed nisma' sew. Anka minn hawn sematni. Ħadtu gost. Int qisek li malma tiegħi sewwatlek jien biex aqqas ktib ma jferħek vera għandek dwejja ħanajlek.